Aktar minn 7 xhur ilu, Jean Paul Sofia telef ħajtu f'sit ta' kostruzzjoni f'Kordin. Isabel Bonnici kienet għamlet talba biex issir inkjesta pubblika ħalli toħroġ il-verità dwar dan il-każ u bekk ma narawx traġedja oħra bħal din isseħ. Il-Partit Nazzjonalista ħass li għandu jingħaqad ma' sejħa ta' din l-om għax ra li l-pajjiż jistħoqlu li jkun jaf il-verità kollha. Iżda Roberta Bela qed jibqa' jgħid l-inkjesta pubblika mhix meħtieġa, anke meta ħareġ ċar li wara li titlesta l-inkjesta maġisterjali se jkun hemm numru ta' mistoqsijiet li ma jistgħux jiġu mwieġba jekk mhux permezz ta' inkjesta pubblika. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Gregg spjega kif inkjesta pubblika hi fl-interess ta' kulħadd sabiex inkunu nafu verament sar ħażin. Għax rasu jibsa, għax ma jridx jgħidilna jekk hux qiegħed jipproteġi lil xi ħadd, intilef fil-legaliżmi jipprova jikkonvinċina li l-inkjesta maġisterjali hija biżżejjed. Tantu hekk illi biex jipprova jnaħħi din ir-responsabilità u din il-pressjoni dar fuq il-maġistrat u qed jattakka lill-maġistrat għaliex l-inkjesta maġisterjali għadha mhijiex lesta. Dan huwa il-Prim Ministru ta' pajjiżna. Bernard Gregg qal li Roberta Bela tant jinsab taħt pressjoni dwar dan il-każ li spiċċa jaraf min se jwaħħal, xi ħaġa li qed turina li hu Prim Ministru dajjef u li ma jimpurtax meħtiġijiet tal-Maltin u l-Ewċin. Jekk Roberta Bela jrid iktar vittmi, jekk Roberta Bela jrid il-cowboys jibqgħu jirrenjaw, jekk Roberta Bela jrid illi l-ħbieb tiegħu u dawk li għandhom is-saħħa jibqgħu jagħmlu li jridu, Roberta Bela jibqa' jipproteġihom. Jien nibqa' nipproteġi lil min m'għandux vuċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wiegħed li se jkompli jaħdem biex jassigura li l-verità kollha toħroġ fil-waqt li jappella biex dawn kollha responsabbli fosthom il-Kummissarju tal-Pulizija jassiguraw li ssir ġustizzja. Dan huwa pajjiż fejn is-saltna ta' dritt, fejn is-serħan tal-moħħ, fejn dak li huwa sewwa, fejn dak li għandhom l-awtorità mhumiex qegħdin jerfawha u jużawha għal ġid ta' wliedna. Bernard Gregg fakkar li l-Prim Ministru Roberta Bela li kull investigazzjoni dwar dan il-każ meħtieġa biex ma narawx iktar vittmi. Prim Ministru, l-appell tiegħi anke pubbliku mhux biss fil-Parlament. M'intix qed timpika la miegħi, m'intix qed timpika mal-Oppożizzjoni, imma l-qalb kiesħa tiegħek qed timpika mal-qalb kuraġġuża ta' Jean Paul Sofia. Qed timpika ma' Jean Paul Sofia innifsu. Qed timpika mal-vittmi kollha li kellna f'dan il-pajjiż. Minkejja li l-vot kif normalment isir kellu jittieħed eżattament wara d-dibattitu li sar fil-Parlament nhar l-Erbgħa, il-Prim Ministru Roberta Bela għażel li jtawwa l-iżmien ta' meta għandu jittieħed dan il-vot. Tas li kieku għandu xi ħaġa x'jaħbi.